L-erba' filgħodu tħabbru l-linji gwida tal-Gvern Malti dwar ir-rikonoxximent tas-sess tas-sesswalità u tal-ġeneru. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha ġew rikonoxxuti n-numru ta' liġijiet u prattiċi introdotti fl-aħħar 7 snin mill-Gvern, immirati biex javvanzaw l-ugwaljanzi u l-inklusività ta' persuni LGBTIQ+. Fil-fatt fid-dawl ta' dawn il-linji gwida huma ntiżi li jkomplu jindukraw din il-mentalità aktar inklusiva, partikolarment fil-ħidma amministrattiva tal-Gvern u fis-servizz pubbliku. Dwar dawn il-linji gwida tkellem il-Ministru għall-Ugwaljanza u Imbonnici e kif elenka x'inkludu dawn il-linji gwida. Fost dawn hemm il-klassifikazzjoni tas-sessu tal-ġeneru fir-rekords tal-Gvern Malti, l-emendar tal-ġeneru fl-istess records, il-ġbir ta' informazzjoni dwar il-ġeneru għal finijiet ta' data, it-titli f'korrispondenza bil-miktub jew bil-posta elettronika u l-privatezza u żamma ta' records tal-ġeneru preċedenti. Iktar waħda sempliċi huwa il-mod ta' kif wieħed għandu jindirizza persuni li ġejjin mill-komunità LGBTIQ u anke kif aħna nistgħu nużaw id-data relattiva għal dawn il-persuni. U għatenna wkoll kif dawn il-linji gwida jkomplu jikkonfermaw kemm Malta għandha kredenzjali f'dan il-qasam. Il-linji gwida għandhom lan ukoll illi jixprunaw is-servizz pubbliku ikun iktar sensittiv lejn il-persuni LGBTIQ biex dak li aħna nippritkaw, jiġifieri l-ugwaljanza f'pajjiżna titwettaq fil-prattika fil-livelli kollha.